Mhux intom għażiltu lili imma jiena għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' Alleluja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Ħudja jew narfu ħtijietna biex nitħejjew kif jixraq ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Int li sirt bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li tajt ħajtek għalina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna l-bieb tas-sema mulej ħniena. Ħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek l-ogħla Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. L-lum niċċelebraw il-festa ta' San Mattija Apostlu u noffru l-Quddisa għal Ernie Day u John Enriquez. Nitolbu. U Alla inti għażilt lil San Mattija u daħħaltu fl-għaqda tal-Apostli. Bit-talb tiegħu imliena bil-ferħ ta' mħabtek u għodna mal-mażulin tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien wara diskussjoni twila Pietru qam u qalilhom: Ħuti, intom tafu li sa mill-ewwel jiem Alla għażilni minn fostkom biex minn fommi il-pagani jisimgħu il-kelma tal-Evanġelju u jemnu. U dan xedu Alla li jara fil-qlub billi tawhom l-Ispirtu Santu bħalma taħlilna. Ma għamel ebda għażla bejnna u bejnhom, imma saffilhom qalbhom bil-fidi. Ma issa għaliex iġġarbu lil Alla billi tridu tqiegħdu fuqhom id-dixxiepli madmat li la missirijietna u lanqas aħna ma flaħna nerfewh. Wara kollox aħna nemmnu li bħalhom aħna nsalvaw permezz tal-grazzja tal-Mulej Ġesu. Imbagħad waqaskiet fuq il-ġemma kollha u għadu jisimgħu lil Barnaba u lil Pawlu jirrakkuntaw kemm sinjali u mirakli Alla kien għamel permezz tagħhom fost il-pagani. Meta waqfu huma qam ġagbu qal: Ħuti jisimgħuni. X'mun qalilna kif Alla sa mill-bidu ħaseb biex jiġbor minn fost il-pagani poplu li jkun tiegħu. Ma dan jaqbel kliem il-profeti kif hemm miktub: Wara dan nerġa' niġi u nibni d-dar ta' David li ġarfet. Nerġa' ntella l-ħerba tagħha u nwaqqafha mill-ġdid biex ifittxu l-mulej il-bqija tal-bnedmin u l-ġnus kollha li fuqhom issejjaħ ismi, jgħid il-mulej, li jaraf dan kollu sa mill-qedem. Għalhekk jien ngħid li mhux biss ta' min idejjaqhom għalhekk jien ngħid
li mhux ta' min idejjaqhom lil pagani li jikkonvertu lejn Alla. Biss niktbulhom biex jitbedu mill-ikel imniġġes bl-idoli u miż-żwieġ ħażin, mill-laħam tal-annimali fgati u mid-demm. Għaliex sa mill-ewwel żminijiet kien hemm f'kull belt min ixandar il-liġi ta' Musè u jaqra fis-sinagogi kull nhar ta' Sibt. Il-kelma tal-mulej. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha, għannu lil-mulej birku ismu. ħabbru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Ejdu fost il-ġnus il-mulej saltan u jżomm sħiħ għad-dinja biex qatt ma titħarrek u li jiġġudika il-popli bis-sewwa. Alleluja, alleluja. In-naġ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: kif ħabni missieri hekk ħabbejtkom jiena, ibqgħu fil-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti, kif jiena ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Il-kelma tal-mulej. Ġesu fil-Vanġilu llum jgħidilna kif ħabbni missieri hekk ħabbejtkom jiena. Dan huwa l-misteru tal-persuna ta' Ġesu. Ġesu illi huwa liben ta' Alla, imnissel qabel kull żmien. Alla veru minn Alla veru, dawl minn dawl. Ħaġa waħda mal-missier fin-natura divina. Dan liben ta' Alla isir bniedem biex din l-imħabba li huwa irċieva minant il-missier, minant Alla, din l-istess imħabba tiġi imsawba fuqna, tiġi mogħtija lilna. Allura x'inhi l-imħabba ta' Alla? Kif iħobb Alla? L-imħabba ta' Alla hija imħabba dik li fl-Iskrittura tissejjaħ kenotika, kenosis, li wieħed jitbattal minnu nnifsu. Dan jagħmel il-missier liben pereżempju. Li l-missier jagħti dak kollu li hu lil-liben. Liben li huwa ubbidjenti lejn ir-rieda tal-missier. Liben illi qal l-imħabba tagħna kif jgħid San Pawl, ma qalx ifittex tiegħu li hu daqs Alla imma tneżża minn kollox u ħa in-natura tal-sir. Propju tneżża hija din il-kelma kenosis u xekk li inti tbattal minnek innifsek, mill-interessi tiegħek, mill-amor propju tiegħek biex inti tagħti lill-ieħor. Din hija l-kwalità ta' mħabba ta' Alla.
mhijiex l-imħabba li tibda mill-interessi personali, li tibda minn dak li ħanieħu jien, mill-egoizmu tiegħi, imma hija imħabba li tagħti kollox. U propju huwa b'dan il-mod kif ħabbna Ġesu lilna. Bl-istess mod kif lilu ħabbu il-missier. U fejn tidher li din l-imħabba ta' Ġesu għalina? Tidher fil-misteru tal-Għid li aħna għadna kif iċċelebrajna. Meta Ġesu jitabba bid-dnub tagħna. Meta fil-kliem ta' San Pawl u jsir saħta minħabba fina biex aħna nimtlew bil-barka ta' Alla. Il-profeta jgħid huwa tabba bil-mart tagħna, bil-feriti tiegħu aħna fiqna. Din hija l-imħabba ta' Ġesu għalina. Għalhekk li d-dixxipli jgħidilhom kif ħabbni missieri hekk ħabbejtkom jiena. Dak li rċivejt mingħand il-missier jiena tajtu lilkom. U rċieva il-ħajja divina mingħand il-missier qabel kull żmien fl-eternità kif nistaqarru fil-kredu. U lilna propju dik li jagħtina il-ħajja divina li tgħammar fina, li huwa l-Ispirtu Santu, li huwa persuna divina, li huwa il-ħajja tal-ħajja tal-Alla kif jgħidu l-missirijiet tal-Knisja. Għalhekk f'dan iż-żmien tal-Għid aħna wkoll ngħixu din l-istennija tal-Ispirtu Santu flimkien mal-Apostli magħluqa fiċ-ċenaklu li jistennew dan id-don, dan id-difensur. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Allura din hija dan huwa l-impenn tagħna li aħna nibqgħu fih. L-impenn tagħna li aħna fid-diskors fi kliem il-Vanġelu ta' San Ġwan aħna il-frijaj nibqgħu fid-dilja. Għax jekk aħna ninqetgħu minnu ninxfu u mmutu. Għaliex m'hemmx ħajja il-barra minnu. Dinja ukoll din l-aħbar it-tajba u xekk illi l-ewwel apostli kif smajna fl-ewwel qari tal-lum joħorġu jixandru anke lil pagani. Din hija l-aħbar it-tajba li Ġesu Kristu ta' ħajtu għalik. Li Ġesu Kristu irid isalvak. Li Ġesu Kristu jrid jagħmlek iben ta' Alla werriet tas-saltna tas-sema. San Pawl jgħid li min jemmen din il-kerigma, min jemmen din l-aħbar it-tajba, diġà huwa salvat. Diġà huwa salvat. Għaliex emmen fil-mibgħut ta' Alla. Ħuti aħna bħala Knisja, bħala poplu qaddis, bħala persuni li Alla għażilna biex inkunu il-membri tal-ġisem ta' Kristu. Dan huwa l-impenn tagħna fid-dinja. Li aħna inxandru din l-aħbar it-tajba, aħbar li s-salva. Li Ġesu Kristu miet għalik, li Ġesu Kristu tabba bid-dnub tiegħek. Din hija l-essenza tal-missjoni tal-Knisja li twassal din l-aħbar it-tajba sa truf l-art kollha biex kull min jirċievi l-grazzja li jemmen din il-kelma
huwa ikun jista' jidħol f'din ix-xirka tal-imħabba ta' bejn il-missier u l-iben. Allura ħuti jew permezz din l-Ewkaristija nitolbu wkoll għalina għall-Knisja hawn xekk biex aħna narfu din il-missjoni li aħna rċivejna. Bħalma l-Apostli jarfu li huma kellhom missjoni. Il-missjoni tagħna hija s-salvazzjoni tad-dinja. Mhijiex is-soluzzjoni tal-problemi. Mhijiex illi insolvu il-problemi tan-nies. Il-missjoni tagħna hija ħafna ikbar minn hekk. Il-missjoni tagħna hija illi inwasslu lil bniedem f'kull żmien, f'kull post din ix-xirka tal-imħabba li l-Mulej Ġesu jrid jagħtina. Nitolbu biex il-Mulej jagħmilna strument f'idejh biex jinqeda' bina fid-djufija tagħna ħalli aħna nkunu messaġġiera ta' din l-aħbar li ssalva. Ħuti jew nresqu t-talb tagħna quddiem il-Mulej. Nitolbu għall-Knisja mqazza biex tkun sinjal ta' salvazzjoni għal ġnus kollha. Nitolbu għal ġnus kollha tal-art biex jistgħu jgħixu flimkien fil-paċi u l-ġustizzja. Nitolbu għall-morda, għall-imġarbin, għal dawk li huma mwarba, għal dawk li huma foqra biex il-Mulej fil-ħniena tiegħu jagħtihom dak li għandhom bżonn. Għall-familji kollha tagħna biex il-Mulej jagħmilhom knisja tad-dar. Nitolbu wkoll għal ħutna il-mejtin Ernie, John u l-erwieħ tagħna kollha biex il-Mulej idaħħalhom fid-dar tiegħu tas-sema. Missier Qaddis nofrulek dan it-talb li aħna qed nimpoġġu fuq l-artal ta' ibnek il-għażiż biex flimkien mas-sagrifiċċju tiegħu aħna npoġġuhom quddiem it-tron glorjuż tiegħek. Nitolbuk fil-ħniena tiegħek isma' wilqa' dan it-talb tagħna u agħtina dak li neħtieġu bi Kristu Siedna. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej li wniedna quddiemek. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Mulej l-offerti li bil-qima kollha il-Knisja tiegħek qiegħda tagħmillek fil-festa tal-Apostlu San Mattija u permezz tagħhom wettaqna fil-grazzja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nizzuħajr lil Mulej Alla tagħna
Sewwa u xieraq tassew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistaqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħa akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imgħoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sejdna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li kla ħal-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxarred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha, u taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma aħna naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib. Iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u fil-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-Apostli tiegħek: inħallilkom is-siliem nagħtikom is-siliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-siliem u l-għaqda li inti trid fiha, inti tgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huwa mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jitkellmu waħda u ruħi tkun infija. الدم ده كريستوس. Nitolbu. Xarred dejjem mulej id-doni tas-sema fuq il-familja tiegħek u bit-talb tal-Apostlu San Mattija għamilna denji li nissieħbu fil-wirt tal-qaddisin fis-saltna tad-dawl bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.